52.6% tal-Maltin huma favur id-dritt tal-eutanasja filwaqt li 88% jemmnu li għandu jkun hawn dibattitu fuq livell nazzjonali dwar is-suġġett. Dan skont stħarriġ tal-istatistiku Dr. Vincent Marmara li der fuq is-sit thejournal.mt fl-ewwel ta' Mejju. Dan l-istħarriġ wara li l-maġġoranza tal-Maltin bi 52.6% huma favur id-dritt li persuna b'marda terminali jew li tkun qed issofri ħafna temm ħajjitha legalment. 26.7% ma jaqblux ma' dan id-dritt filwaqt li 20.7% għadhom ma ħadux pożizzjoni. L-istħarriġ juri wkoll maġġoranza favur l-eutanasja fost l-etajiet kollha li f'dawk ta' 66 sena jew aktar. L-akbar maġġoranza favur dan id-dritt tinsab fost dawk ta' bejn 26 u 35 sena b'64.4% filwaqt li t-tieni l-akbar maġġoranza hija fost dawk ta' bejn 16 u 25 sena b'61.4%. Fost il-faxxa ta' persuni li għandhom 66 sena jew aktar, 45.3% huma kontra l-eutanasja filwaqt li 41.5% huma favur. L-istatistika turi wkoll maġġoranzi fost dawk li vvotaw kemm lill-Partit Laburista fl-2017 u anke lill-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt żewġ terzi jew 65.3% ta' dawk li vvotaw lill-Partit Laburista fl-2017 huma favur. 19.4% huma kontra filwaqt li 15.3% għadhom mhux deċiżi. Fost dawk li vvotaw lill Partit Nazzjonalista fl-2017 hemm maġġoranza iċken favur l-eutanasja, 37.9% huma favur filwaqt li 31.8% huma kontra, 30.3% għadhom mhux deċiżi fuq dan is-suġġett. Ma' thejournal.mt l-istatistiku rinomat sostna li fl-aħħar 10 snin bdiet toħroġ ċara x-xejra li l-pubbliku huwa aktar miftuħ favur id-drittijiet ta' ħaddieħor. L-istħarriġ madankollu juri li ħafna huma tal-opinjoni li m'hawnx biżżejjed informazzjoni fuq is-suġġett. 77.5% tal-parteċipanti fl-istħarriġ esprimew dan is-sentiment. Lura f'Jannar li għadda l-Prim Ministru Robert Abela sostna diskussjoni pubblika dwar l-eutanasja. Hekk kif spjega li dan id-dibattitu ma setax jiġi injorat aktar. Min-naħa l-oħra l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg pubblikament ħareġ kontra dan id-dritt.